Lalit Kumar Modi huwa l-Indjan infittex li skont il-medja tal-Partit Nazzjonalista tħalla jikseb iċ-ċittadinanza Maltija. Però l-Indjan mhux talli m'għandux passaport Malti, iżda qatt ma tħalla japplika għalih minn Identity Malta, l-aġenzija li tmexxi l-programm ta' ċittadinanza b'investiment. Kien minħabba twissija mill-Interpol, l-Organizzazzjoni Internazzjonali tal-Pulizija, li notifikat lill-awtoritajiet lokali li Modi huwa infittex mill-Pulizija Indjana għal korruzzjoni u ħasil ta' flus. Apparti li applikazzjonijiet tiegħu kienu rrifjutati, Identity Malta waqfet ukoll l-applikazzjonijiet ta' żewġ qraba tiegħu. Kienet il-blogger Daphne Caruana Galizia l-ewwel li xerdet l-istorja bil-medja tal-Partit Nazzjonalista għamlita tagħha b'mod immedjat. Ftit ta' sigħat wara l-allegazzjoni ta' Caruana Galizia, Identity Malta qalet li l-persuna msemmija qatt ma applikata għall-IIP. Konsegwenza hekk, mhux minnu li ngħata ċittadinanza Maltija, insistiet l-Awtorità Maltija. L-IIP imniedi mill-amministrazzjoni f'Diċembru tal-2013 sabet ħafna ostakli mill-Oppożizzjoni Nazzjonalista, hija l-unika skema ta' dan it-tip approvata mill-Kummissjoni Ewropea u toffri due diligence intensiva.